Preview. Preview. Inselmilkom, jena Oliver Cicluna, jgħat ma'kom biex namlu nħarsu ħarsa lej il-loba li spiċċat aktar kmini ta' Luton Town kontra tim tana tal-Manchester United. Loba li stennejt jena kif ħatkun bħal m'għandix dubju dawk entuzjasti oħrajn dawk il-fans li jżommu mal-United stennew li t-tim tal-Luton jagħtu logħba tajba lill-tim ta' Manchester United. Luton fl-opinjoni tiegħi ħankun naqra bajjiżda jiena kif forsi ġiliet ukoll nħobb it-tim ta' Luton Town. It-tim ta' Luton qed jissorprendi lil ħafna minħabba li qed jilgħab tim li jilgħab bil-qalb u li jagħmel kollox biex iżomm u anki jerbaħ partiti. Jien fl-opinjoni tiegħi kolli ngħaddi naqra remarka fuq Luton Town. Nixtieq li Luton Town igawdu iżjed il-Premier League. Luton Town għandhom xjoffru ħafna iżjed il-qudiem u nawgura li ma jaqgħux ma l-tlettimijiet ta' relegazzjoni u jibqgħu jissiltu kif qegħdin jagħmlu. Sfortunatament għat-tim ta' Luton, fortunatament għat-tim ta' Manchester United, il-United illum żammew il-rebħ anki għal daw l-aħħar 5 logħbiet, fil-fatt kienet il-5 rebħa nfila, 4 fil-lig u waħda fl-FA Cup għal din is-sena u naħseb sissa nistgħu ngħidu li wara d-diżappunt kbir tal-bidu tal-istaġun ta' tim ta' Manchester sa' Diċembru fej konna tinkunu diżappuntanti ħafna. Għalkemm l-improvement forsi huwa żgħir, però hemm improvements li huma importanti ħafna, li huma qed jagħmlu bidla fit-tim u qed jgħinu lit-tim jerbaħ. Iva, kien hemm numru ta' players li ħarġu mill-injury għalkemm sfortunatament għatanna persuna importanti fit-tim li nirreferi għal Martinez li reġajat barra. Llum rajna wkoll fil-ewwel taqsima fl-aħħar ta' l-ewwel taqsima jinbidel Luke Shaw jidher ukoll li għandu injury. Irridu naraw kemm ukoll se jdum barra niddetermina għalkemm Luke Shaw f'daw l-aħħar logħbiet ma kienx qed jagħti dik il-prestazzjoni li mdorri naraw li jagħti. L-ewwel taqsima kienet naqra mis-silta, ġifieri għalkemm dawk il-żewġ goals fil-bidunet li tajjeb li jinsemmu dak ir-rekord tal-United l-ewwel l-iżjed żewġ goals veloċi li skurjaw il-United fl-logħba away ġifieri. Nemmen li l-ewwel wieħed vera kien rigal, imma Højlund interċetta l-ballun tajjeb, ġera bih u plejsja l-ballun fiex jibqa' vera sabiħ ġifieri. U rajna d-deflection ukoll bix-xut ta' Garnacho li ħabat ma' Sider Højlund u hemmhekk f'din il-logħba wkoll il-United Højlund fil-fatt għamel rekordi ieħor għax huwa l-iżgħar plejer li skurja 6 goals konsekuttivi ġewwa l-Premier League. Jiena nemmen li Højlund għandu potenzjal kbir fil-bidu wkoll meta ngħaqad ma' United. Forsi ma kienx qed jidher dan il-potenzjal l-ewwel wieħed ma qdartu, però jidher li dan il-plejer issa qed isib lilu nnifsu
qed jiġi motivat u għandu futur sabiħ mat-tim ta' United u anki l-fatt li għandek lilu l-Garnacho li qed jingħaqdu tajjeb. Rashford sfortunatament qed ikun on end off ħafna drabi malkemm kellu xi ċansijiet illum ukoll. L-ewwel ħaf kien missielet u rajna l-gol ta' Morris ukoll il-kapten ta' Luton Town daqqa ta' ras go sabiħ li għal dak il-moment iħsibthom se jerġgħu jqumu tant tagħhom jiena li jġibu nadro kif ġara kemm il-darba li l-United ikunu fuq quddiem u jitilfu l-ballun u jitilfu jispiċċaw anki l-partita. Però ma ġarax hekk għalkemm il-pussess tal-logħba kważi kollha tista' tgħid kien ta' Luton Town, però l-United sal-aħħar tal-logħba kellhom 10 shots on targets. Meta tikkumpara l-4 shots on targets ta' Luton Town jiġifieri kellhom ħafna ċansijiet mitlufa anki fit-tieni taqsima Fernandez kien minnhom anki meta tela Garnacho waħdu u jisu ma kellux il-min iqassam u spiċċa fixkel u ramieħ il-ballun. Nerġa' mmur għall-ewwel taqsima nagħmel li referi għamel numru ta' żbalji f'din il-partita, speċjalment eżempju l-fawl, l-ewwel fawl li għamel Garnacho u ta' karta safra, ma kienx fawl ta' karta safra. U t-tieni fawl mbagħad kien fawl li kraħ kellu jingħata l-karta safra fil-fatt it-tim tal-Luton beda jitlob biex jitkeċċa. U mbagħad anke iżjed il-qudiem rajna fawz isiru kien hemm Maguire fil-fatt Ten Hag ħaddem moħħu u qala lil daw iż-żewġ players u daħħal il-McTominay u l-Lindelof minflok. Fl-aħħar tal-partita beda jara l-pressjoni tiela Luton Town jistgħu jsibulek gowl malajr u għalhekk iddefenda l-logħba u bdaħħal il-Amrabat ukoll u l-Evans biex jiddefendi tajjeb il-logħba. Kienet logħba taqtija sal-aħħar u ħsibt anki għal-moment fl-aħħar minuta tal-extra time li se sibu il-gowl ta' draw Luton imma ma sabuħx. Il-United rebħu din il-logħba u issa qegħdin 3 punti biss il-bot minn Tottenham jiġifieri mill-5 post. Neqgħu nemnu glory Man United, neqgħu nemnu li hekk Alla jrid nidħlu mal-ewwel 5-4 timijiet tal-Premier League. Fadlinna irridu nkomplu naħdmu. Insellmilkom. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro. Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, ser tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' 185 euro. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa players li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa l-logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
Ismi Kert, YouTuber ta' għaza, programma għal Mixzone, fejn ma'kom ħankun qed nitkellem u niddiskuti l-logħba tal-bieraħ bejn Burnley u Arsenal. Nixtieq billi nsemmi ftit statistika qabel nibda nitkellem fuq il-partita tal-bieraħ. L-aħħar tliet logħbiet xutajna 55 xut mix-xajt tal-ħawa. Kull ma qlajna xuttijiet on target, ġifieri tnej biss, da rridu mertu t-tim kollu u speċjalment id-difiża tagħna u d-defensive coach tat-tim ukoll nagħmluha verament diffiċli għall-avversarju bħalissa biex jidħol ġa kaxxa tagħna. Qed nikkontrollaw il-logħba għal perjodi twal ħafna, ġifieri l-avversarji tagħna diġu frustrati ħafna wkoll mal-mod ta' kif ħantiċipawna u kif il-mod kif ħattakkawna. Il-bieraħ ħajna Burnley li dew ibidlu ħafna rotations fil-players tagħhom, ħafna rotations li biex jaraw jekk hux ħajsibu gap fejn jistgħu jitlu fiha, però l-unika xogħol li taw u fejn ma kienx on target ġie minn Brownhill, li ġie minn loose ball sadejtu minn żball tagħna, però l-bqija Burnley qatt ma kienu perikolużi biex jiskurjaw. Ħanġu għall-logħba tal-bieraħ, rajna bil-formazzjoni kważi l-istess waħda kif bejn ma' West Ham li kienu Raja, Ben White, Saliba, Gabriel u Kivior. Fin-nofs kien hemm Rice, Havertz u Odegaard u quddiem Saka, Trossard u Martinelli. Rajna l-ewwel taqsima fejn offrit spettaklu ta' azzjonijiet mhux ħażin minn tagħna, skurjena goals, il-ġmil ta' goal l-ewwel ta' Odegaard minn transitional play ta' Rice, long ball Martinelli u Martinelli pass lil Odegaard minn xut mit-tartar kaxxa l-Apple Trafford fruħna x-xibka. Il-penalty jitfaw fuq Trossard għala kontroversi wkoll, kien hemm angoli differenti bew juru ma kienx foul, angoli oħra li bew juru kien foul. Fl-opinjoni tiegħi kien penalty, jiena fajnejja rajtu li jmissu biex waqgħu difensur, veri nemmel li kien penalty. Saka mill-penalty spot tafana tnej b'xejn. Fit-tieni taqsima riġna u sibna t-tielet goal, il-kjar goal tal-logħba tsadejt, ġmil ta' goal ta' Saka, pass brillanti għal Odegaard. Odegaard irridu ngħidu wkoll li ma jħux ċertu mertu bħal De Bruyne. L-affarijiet li għamel Odegaard ftit players bħalissa qed jagħmluhom fil-Premier League, speċjalment ftit midfielders, f'dawk is-CAMs bħal ta' nsemmu bħal James Maddison, Bruno Fernandes, De Bruyne, Szoboszlai. Odegaard huwa minn dawk il-players li jispikka ħafna u ma jħux kreditu bħal players oħra. Raba gowl ġie minn Trossard, azzjoni oħra verament brillanti mit-tim tal-Arsenal, għal mod ta' kif libna il-ballu minn naħa verament fast, takkana mal-linja, cross ta' Cedric għal Havertz u Trossard ġerga ma ħafirx. Il-ħames goal ukoll build-up li verament sabiħa, Kai Havertz kellu l-aħħar biċċa xogħol xi jagħmel ġerga jabbes id-difensur u jelab il-Trafford għal 5 b'xejn. Riżultat ovvjament pożittiv, skurjajna 14 gowl fit tlobiet, il-gowl se niġu, tista' tgħid Arteta f'Jannar kien għalilna li m'għandniex ħaġa ma rridux naġdu biex nġibu attakkant. Jiena xorta nibqa' nemmel għandna bżonn attakkant u nemmel li fis-sajf ħanġibu quality goal scorer żgur. Nemmen dak il-plejer biss baqgħanna biex id-tim ikun komplut, għandna tim verament b'saħħtu ħafna, qegħdin forza bħalissa u żgur li ħadd ma jrid jilgħab kontrina bħalissa. Mhux naqgħu ħafna xuttijiet laqqas Raja wkoll bħalissa għandu l-iktar ammont ta' clean sheets. Rajt ta' ratio tiegħu ma tantx għal xuttijiet dan imħertu d-difiża wkoll, però distribution tiegħu
il-mod ta' kif joħroġ u jagħmel ballun tiegħu fl-arja. Arteta kellu raġun, jien kont minn dawk li konċettiku ħafna fuq Raya u ma qbilx Arteta xejn li jieħu post Ramsdale, però tjuri biċ-ċara għaliex riedu u għamlu number one. Il-logħba tagħmilha verament faċli għalina wkoll, però parti minn hekk kull ballu li tefgħu fil-kaxxa l-avversarji kellu handling tal-ballun verament tajjeb. Mela, kif diġà qed il-goals qegħdin jiġu minn kull imkien, ġifieri sa konna bdejna ngħidu mhux niskuraw ħafna u ma konx nagħmlu bħal sena l-oħra, bħal season li għadha skużawni, però bħalissa goals are flying kif jgħidu l-Ingliżi. Importanti li nibqgħu hekk nżommu l-pressure fuq is-City u fuq il-Liverpool, ma nistgħux inneħħu l-merdu ta' dawn it-timijiet. Rajna l-bieraħ ukoll is-City ġew draw maċ-Chelsea, logħba li verament tista' tkun deċisiva għalik. City ngħidha li mhux jilagħbu futbol bħal season li għadda wkoll li għandna bħalissa l-ewwel ġustimi Italja fl-Ingilterra huma aħna u l-Liverpool u ħadd iktar, speċjalment għall-mod ta' futbol li qed nilagħbu. Nemmen li aħna nilagħbu kemm xejn iktar aħjar mill-Liverpool, però l-Liverpool huwa tim li ma sax tgħid kontri huwa tim b'saħħtu ħafna u tajjeb ħafna wkoll u żgur li jekk jagħmel sal-aħħar għall-kampjonat żgur mhux forsi jkun ħaqqu. Lig li tista' tgħid nemmen li f'Mejju jiġi deċiż meta jkun ir-rebbieħ tal-kampjonat. Issa deħlin fażi fejn verament tkun kruċjali għalina u City speċjalment anke Liverpool għaliex ħajkun hemm il-lob tal-Ewropa. Daw kemm jista' jkun trid skwadra twila, trid kulħadd fit. Importanti issa mid-dera skont sorsi interni fil-klab żemm tgħidu li Jesus, Partey u Timber ħajrtornaw ġimgħa d-dieħla. Bonus għalina żgur, Arteta jkun jista' jbiddel u jdawwar fit-tim u jadatta skont il-lob li aħna nilagħbu. U apparti minn hekk, importanti wkoll li ngħidu li apparti l-approċċ tal-Ewropa fil-lig ma tistax twaqqal punti, jekk ħad tkompli twaqqal punti ħad tagħmel lig iktar diffiċli għalik u tagħmlu faċli għat-timijiet l-oħra, biss però rridu wkoll nżommu l-konsistenza li qed nżommu bħalissa. Wara Dubai ma ninsewx, Arteta għalinna li Dubai ħajkollu effett kbir u vera hekk hu effett kbir Dubai, ġifieri kif diġà qed ukoll il-goals li ġew minn kull imkien wara Dubai. Irridu ngħidu wara Dubai labna 5 lobiet, 5 rebħiet, ma tlifna xejn, 21 gowl u kull ma qrana ġiex goals. Ġifieri daw huwa stat oħra enormi. Irridu nertu Arteta u t-tim tiegħu għax-xogħol li qed jagħmlu u jalla nibqgħu sejrin hekk għax it-triqija twila, però ħajkun ħaqna nemmen li nieħdu t-tazza dis-sena wkoll jekk naslu biex nieħdu tazza. Irridu nistennew naraw. Porto, Champions League logħba li jmiss, logħba verament final tista' tgħidilha. Importanti li nġibu riżultat pożittiv, away ġadragaw, u mbagħad irridu naraw se jiġri fit-tieni leg, però nhar l-erba' huwa importantissimu li nieħdu punti massimi u kemm jista' jkun nagħlqu t-tajb fl-ewwel leg. Dak kien kollox minn naħa tiegħi ħajidħol Julian biex jagħti l-analiżi tiegħu bejn Brentford u Liverpool. Grazzi u nsellimkom.
Lejla tajba bibtijaj, jena Julian, illum ħatkellem fuq il-partita ta' nhar is-sibt li għadda bejn il-Brentford kontra Liverpool fejn il-Liverpool qelbu it-tim ta' Thomas Frank bl-iskor ta' 4-1 bil-goals ta' Darwin Núñez, Alexis McAllister, Mohamed Salah kif ukoll Cody Gakpo. U fl-aħħar il-Liverpool rebħu f'dan il-ground għax darti li labna fil-ground taħt Klopp fil-Premier League kontra Brentford konna ġejna draw 3-3 fejn konna niġu għal quadruple. Kif ukoll fis-staġun li għadda meta kellna tista' tgħid l-ar staġun li kellna taħt Klopp, tlifna 3-1. Biex kun onest, dik il-partita se tkun iktar għax kellna logħba diżastru. U konna lucky li kienet 3-1 mhux eżempju 5-1. Però fl-aħħar nexxinna nirbħu f'dal ground u kien mod vera konvinċenti ħafna tagħtihom 4 fil-ground tagħhom għal volja Brentford mhumiex l-istess tim li kienu dal-aħħar sentejn xorta ħaġa tajba u kien ħaqna nirbħu kif ukoll li paspeċi jekk inti qiegħed ġo title race daw it-tip tal-lob tirbahom għax dawn it-tip tal-lob jirrebħulek il-lig tista' tgħid. Ngħaddu għall-partita għala volja Brentford kienu bdew tajbin, neżin ma bdewx ħażin, Liverpool minn dejjem deru kienu se jerpox ma speċi ħarġu tajb il-bidu sal-aħħar u għala volja kienet all-round wirja eċċezzjonali ħafna. It's not all good għax kif nafu sfortunatament lifna żewġ plejers oħra l-injuries wara li tul l-aħħar ġimgħa zidna lil-Trent Alexander-Arnold u l-goalkeeper Alisson Becker li it-tnejn soffrew injuries individwali. Ta' Trent kienet injury fl-Koppa u ta' Alisson kienet hamstring injury fi training u jkollok plejer iweġġa' qatmi ħabar sabiħa ikun min ikun. Anke eżempju kieku kellna xi ħadd mill-bankina li weġġalna ma nux pjaċir għax ovvjament kull plejer huwa importanti għax kulħadd jista' jagħmel l-impatt li jkun jista' jmexxi l-klabb li nirbħu u naċċivjaw il-targets tagħna. Milli jidher Jota u Jones għandhom daqsxejn żmien barra u it-overshadowna għall-wirja għax fis-sens il-wirja kienet tista' tgħid perfetta, però ma sawx ngħidu li kienet il-logħba perfetta għax ovvjament tlifna żewġ plejers oħra b'injuries u mill-lider ukoll Núñez ħass xi injury żgħira, però milli kif tkellem Klopp jisu li m'għandu xejn ta' barra minn hawn ġast ma rridx jieħu riskju jħalli hemm u forsi jiggrava xi ħoss. So nimmaġina li għall-final ikun lest u hopefully tkun l-ewwel tazza nirbħu dal-istaġun. Però l-weekend kien spiċċa tajb għal-Liverpool għax is-City fl-aħħar waqgħu il-punti ġew draw kontra Chelsea u għalla volja għandhom logħba nieqsa jekk jirbħu l-logħba nieqsa tagħhom xorta nibqgħu l-ewwel ikunu punt fuqhom. Għalla volja kienu minn taħt għal ħafna mill-partita u ġabu draw fl-aħħar l-importanti li waqqgħu il-punti. Nasa xingerger għax ma tilfux kontra Chelsea għax ovvjament kull punt li waqqgħu aħna nippruvaw nieħdu vantaġġ minnu u nieħdu pjaċir. Għax ovvjament nixtiequ li fl-aħħar tal-istaġun nkunu ħannollu l-lig. Imma insomma ħankompli fuq il-partita. L-ewwel gowl li skorjajna kien ta' Núñez kien maħdum tajb ħafna minn għalih jekk min isser żbaljat il-Brentford kellhom jew corner jew free kick. Kien ikklierjah Van Dijk, Jota ara l-clearance tajba ħafna, ara l-clearance sew ħafna, qasam il-Núñez li kellu nofs il-ground għalih u iċċippja l-balun fuq il-goaler illi biex ikun onest meta rajt il-ballun kien ħajċċippjah kelli dik il-biża li mhux se jagħmlu u anke l-mod kif daħal kien daħal vera bil-mod ħafna imma nara li Núñez jiskurja
kważi kull logħba dal-aħħar tista' tgħid nu pjaċir għax Nunes kien plejer li kien qal ħafna kritika mis-supporters tagħna u kif ukoll supporters rivali li tista' tifhemha sa ċertu punt jikkritikaw il-finishing tiegħu, imma nu pjaċir illi qed jiskurja dal-aħħar għax jien dejjem ngħid kull episodju li nitkellem fuq xi parti tal-Liverpool dejjem ngħid illi isma' hemm plejer fih jaħdem jirsisti għat-tim, jagħmel minn kollox u jekk hemm plejer fl-iskwadra li ħaqqu jiskurja ħafna li Nunes wieħed mill-iktar, sempliċiment ir-raġuni li jitqattel għat-tim pa' speċi jagħmel minn kollox u ma qetax qalbu. Però sfortunatament ftit wara tlifna lil Jota b'injury li tidher kera ħafna għax il-plejer tal-Brentford kien waqaf fuq l-irkoppa u meta twaġġar il-koppa sew mhix injury ħafifa, fl-ebda injury tal-koppa mi ħafifa fil-verità. U mill-jidher ħajtlef daqsxejn lob mhux ħażin, vera jiddispjaċini għal Jota għax kien plejer li bagħti bl-injuries u utli ħafna t-tim għax ma speċi wieħed mill-iktar players li jiskurja dal-istaġun jekk mhux żbaljat skurja 14 goal all competitions, 9 fil-Premier League u plejer bħalu li huwa wieħed mill-aħjar finishers tista' tgħid fid-dinja, il-kontribut tiegħu huwa enormi għall-klabb. Ħalli ngħaddi għal pożittiv, rajna ritorn ta' żagħżugħ Conor Bradley u Mohamed Salah. Conor Bradley kien jgħid fil-forma ta' ħajtu qabel ma smajna bl-aħbar traġika li tilef il-missieru bl-età ta' 58 sena. Kien għaddej mill-forma ta' ħajtu jħassra u ħaġa vera ta' dwejja illi nisma' li plejer jgħaddi minn żmien diffiċli. U llum rajna r-ritorn tiegħu wara da żmien diffiċli għalih u qisu u rrid pa' speċi nfaħru l-plejer għax nista' nimmaġina kif kienet iħossu dal-ħart il-ġimgħat filli qed ikollu l-ħolma tiegħu s-serjaltà jilgħab il-logħba l-Liverpool, jagħmel kontribut kbir, jagħmel l-assist kif ukoll skurja l-ewwel gowl tiegħu kontra Chelsea. U mbagħad ftit jiem wara id-dinja tiegħu tinqeleb rasa l-isfel hija ħaġa diffiċli u nammiraħ il-Conor Bradley għax fil-partita tal-Brentford li kienet l-ewwel partita li lagħab mindu għadda minn da żmien diffiċli qisu pa' speċi it's like illi pa' speċi kif qabad ngħid daqs li kieku ma telefx il-logħob għax mal-ewwel qisu settilja u li kellu għamlu eċċellenti, kif ukoll kien sfortunat għalija fil-bidu li ma skorjax għax kellu ċans li laqgħu tajjeb ħafna l-gowler. U apparti r-ritorn ta' dan iż-żagħżugħ rajna r-ritorn ta' Salah li kien ilu ma jilgħab mal-Liverpool xahar nofs, l-aħħar partita tiegħu kienet ma' Newcastle fejn apparti li kont preżenti skurja żewġ goals kif ukoll ġab assist. U ovvjament kellu l-Africa Cup of Nations, però sfortunatament waqt li kienet jilgħab mal-Eġittu sofra injury fil-hamstring illi kienet ħallitu barra għal-xahar u l-logħba tal-Brentford kienet l-ewwel logħba li rajnih jilgħab. U jisu it's like he hasn't been gone for a while pa' speċi għax irritorna u għamel l-standard pa' speċi skurja għamel assist, għamel impatt kbir u kien raġuni kbira ħafna l-irbaħna. Kelleher rrid nfaħħar ukoll għala volja l-wirijiet kollha kienu fenomenali xi nsemmi ċertu players bħal Kelleher illi kien għadda minn kritika mis-supporters tal-Liverpool kif beda l-istaġun meta ngħata l-opportunità, però trid tifhem li pa' speċi dawn il-players bħal Kelleher, Tsimikas
mhumiex ħajlabu ħafna, mhumiex ħajlabu regolari, mhumiex ma speċi kif ħabad ngħid, mhumiex players li ħanarawhom ta' spiss. Narawhom pereżempju fil-Carabao Cup, fl-Europa League, FA Cup, ġieli għalla volja l-FA Cup qed ilagħba Alisson. Imma dawn it-tip ta' players illi għal-bidu mhux se jkunu mill-aħjar għax ovvjament inti tkun trid il-match sharpness u hekk u dawn ma tantx ikollhom, però iktar ma jingħata logħob naraw il-progress u l-improvement. U kien lab il-partita ta' qabel mal-Burnley fejn Alisson kien ma jiflaħx. U nemmen li dik il-partita kien tajjeb ħafna għalla volja ma żammx clean sheet sfortunatament u l-istess każ nhar is-Sibt li għadda mal-Brentford illi lab minflok Alisson illi weġġa l-hamstring fi training session ta' nhar il-ġimgħa u jidher bħalissa m'għandix konferma ta' kemm għandu barra ma li nafu żgur illi ħajtlef daw fil-ġimgħat ħajtlifhom żgur. Nittama li għall-logħba kontra City li ħankun hemmhekk jiena nara lil Alisson jilgħab. Però Kelleher dal-aħħar ftit lob li lab xogħol għamlu tajjeb ħafna. Mal-Brentford ġab żewġ blalen tajbin ħafna. Kien unlucky li il-gowl li qala kien rebound ta' save tajjeb ħafna li għamel u kontra Tony li pa' speċi Tony kif kulħadd jaf wieħed mill-aħjar finishers fil-Premier League. Striker tajjeb ħafna u tieħ ċans kważi u clinical ħafna pa' speċi tieħ ċans normalment ħajamlu. U daw il-logħb illi qed jilgħab Kelleher forsi isservi bħala preparazzjoni tajba għall-Carabao Cup Final għax alla volja Alisson imweġġa anke kieku mhux il-każ li mweġġa Kelleher kien ħajlab żgur. Klopp jidher li għandu ċertu konfidenza kbira fil-gowler u kien fiha qabel illi pa' speċi lab Carabao Cup Final u rbaħnija. Rbaħnija sentejn ilu u nittamaw li konna l-istess outcome dis-sena. Issa jmissna kontra Luton fil-Premier League nhar l-erba' kif ukoll il-Carabao Cup Final nhar il-ħadd fejn nittamaw li nirbħu l-ewwel tazza tal-istaġun u hopefully ikun staġun memorabbli u speċjali għax ovvjament nixtieq illi Klopp ikollu the perfect send-off fej forsi qed takkużawni hawnhekk li qed nara kbir imma nixtieq illi nispiċċaw l-istaġun u nirbħu kollox. Alla volja ma' kull ġurnata li tasal qiegħda tkun iktar diffiċli għax qed nitilfu dawn il-players kollha bl-injuries. Bħalissa għandna lista twila ta' injuries għandna lil Alisson, lil Joel Matip, Trent Alexander-Arnold, lil Thiago, Stefan Bajcetic, Dominic Szoboszlai, Curtis Jones, Diogo Jota u Ben Doak. Alla volja Ben Doak ma tantx għadu żgħir hekk. Kif qed fil-bidu illi huwa player importanti, eżin kull player huwa importanti. U l-injury ta' Ben Doak islow jagħtlu daqsxejn l-iżvilupp tiegħu għax għadu 17 sena u forsi l-qudiem ikun player kbir għalina, xorta għadu fiċ-ċans. U having said that ikollok 9 players barra b'injury mhijiex ċajta. Nifhem illi kull klabb ikollu injury, kollu daqsxejn injuries jew hekk imma jkollok 9 players barra jew ħadd sa tgħid 8 illi jilagħbu regolari għażin meta jkunu available mhijiex ċajta. Nittamaw illi jkollna mqar il-Szoboszlai available għal Carabao Cup Final. Tidher diffiċli li ħajkollna lil Curtis Jones u Jota li nittamaw illi ma jkollhom xhur barra. Imma nittamaw illi għażin inkomplu nirbħu, inkomplu bir-ritmu li għaddejjin. Ningrazzjakom tal-li segwejtu l-analiżi tiegħi tal-partita ta' nhar is-Sibt. Issa ħanaddu għal reklami u mbagħad għandna il-kummenti tal-ħabib tagħna Karim bil-partita ta' City kontra Chelsea għala volja illi Chelsea labu tajb ħafna
jinsab daqsxejn diżappuntat li ma żammewx imma nimxu għalli jmiss. Ningrazzjakom. Chelsea wieħed, Manchester City wieħed. Il-li tarbi kulħadd, ovvjament ninsab ferħan dedu li inti fidilju qed tifraħ bidro, però ma ninsewx kontra min labna li jena li l-aqwa tim tad-dinja, il-Manchester City, u ovvjament kif qegħdin iċ-Chelsea dis-sena. Issa vera li home ġejtu 4-4, imma ovvjament dak kien Novembru. Li jena li jgħom narna jisek għadu kmini, però llum diħli Marzu. Ħankellem il-verità bħal dejjem insomma. L-ligu xar għall-isma ħadġu dro jew taċċetta dro nejlu żmani mhux ovvja. Ġifieri jienet li ħankunu tajjeb, mhux ħankunu tajjeb hekk li jien għalija, ovvjament, bl-opinjoni tiegħu jien għalija kellna nilqu. Imma ovvjament issa nitkellmu iktar il-qudiem matul dal-video. Bħala formation l-istess ħareġ s-soltu 4-2-3-1 kif stennejt, jien li ma qbilx ta' Sterling, però mbagħad ħankellem fuq iktar qudiem. Bħala formation Petrovic, Gusto, Disasi, Colwill, Chilwell, Enzo, Caicedo, Gallagher, Sterling, Palmer u Jackson. Però dwar xiftjaw ħafna bejnietom Palmer u Jackson daqqa jkun Palmer u d-dim daqqa Jackson jiddependi il-build-up play. Iktar beda jġbar ballun Jackson. Bħala logħba fimni. Konna nafu li mhux konna ħafna l-ballu, però li oġobni ħafna il-grinta tal-players u anka il-qalb. L-aħħar 4 logħbiet nara ħafna anka eżempju dik li jagħmlu t-tanniqa ta' qabel logħba dik ma tantx rajt dis-sena, issa dal-aħħar. Hemm dik l-għada kulħadd jilgħab għal flokkiet, kulħadd jiġġieled għal kull ballun, hemm dik il-grinta, hemm li issa mbagħad nitkellem fuq iktar quddiem tal-coach qisu qed jiffollowjaw game plan u nibqgħu bih. Bħala l-logħba saċ kellna ċans tajjeb. Qisu ara l-ewwel 10 minutes 11 minutes ma minna xejn speċjali, ġast bdejna nilqgħu u ovvjament is-City kon jħadmu ġadarhom ħajkollhom il-ballun iktar, insomma anke away, ma ħseb warahom. Jiġifieri dik kienet ovvja, però bdejna nikreaw iċ-chances. Huma kellhom header ta' Haaland, ma kienx faċli imma mbagħad naqbdhom kontra-attakk build-up play tajjeb. Gusto jagħti cross lil Jackson li hemmhekk Jackson tittamlu, irrelevanti tiegħek wara tittamlu. Hemmhekk m'hemmx first touch. Mill-ewwel taqbad iskorja, mhux ħadd iżommu. U mbagħad batta Jackson għamilna gol tajjeb. Gallagher taħ il-Palmer taħ il-Jackson flick jaħqat għal Diaz u jekk min isser żball ieħor Stones ma nafx min kien. U mbagħad Trouble ta' Palmer lil Jackson ta' Trouble, sorry cross, daħal Sterling, qabeż il-Walker u għed xejn. Ovvjament Dreamland u qasret nemmen jintex kemm jaftu għalejta u ħanin, faqqa waħda ġġanet dal-futbol minn fejn ġej. Filli naqlaw erba' Marwels filli din ġolieti ħadd li post li bżajt li ħammorru ma f'daqqa waħda din tajjeb. U mbagħad tintemm l-ewwel ħaf
U għet jien xorta kont nemmen li ħalala u x'mod jew ieħor, però mhux hekk kif rajnih. U mbagħad fl-82 minutes istenna wej il-laqa kien baqa' l-aħħar 7 minuti 8 minuti. U mbagħad is-City ħarġuna iktar ovvjament aggressivi, però l-istess balla possess bil-ballun, però ma bdewx anke eżempju crosses, geġwiġija, plesi xxuttjaw, plesi xurxin, ma bdewx jippenetraw bħalma naraw is-City is-soltu li jiena li għad is-sena kif dejjem kellimt is-City mhux qed narahom 100%. Mbagħad li hawnhekk inħoss li Pochettino sal-halftime ħareġ bi pjan tajjeb imma kellna fuq sal-qudiem. Hawnhekk inħoss li żbalja fejn biddel għala lil Sterling u daħħal li jkun rajt bilt magħha. Però li taqla il-Palmer u ddaħħal ċarabaħ fi 71 minutes u għadu l-ħin u speċjalment taqla lil Caicedo flejtu u ddaħħal lil lil Jackson u daħħal lil Cesare Casadei. Inti qed tistiden is-City fuqek. Kont daħħal jew Modric jew Madueke. Dittik bil-logħba għal xi ħadd fastek bħal Modric u Madueke, l-ewwel nies one tajbin it-tnejn huma. Jiġru Modric iktar Madueke, Modric wieħed minn tal-players li qatt rajt jiġru fil-futbol, jiġri ħafna. Jiġri lanqas jaqtalek player jew tispiċċa fejn il-byline tal-corner fleck tagħhom milli għax bejna nikrew il fuq il-ballun u mbagħad fuq jerġa' jibdew City Rodri. Ġifieri mbagħad ovvjament wasal il-gowl minant Rodri huwa bniedem da li blinki jsejdu clutch goals. Nemmen li kien dieħel għax intabu wara l-ballun kien dieħel, però id-deflect jew daħal ġifieri. Kera taqla gowlek, u tgħid ħadd mhux il-gowl bħal ma ħdimna aħna tgħid isma' m'hemmx tagħmel, ħadmu gowl dajjeb tagħla ħallek imma mhux hekk. Overall nemmen li l-aħjar ċansi xorta kienu għandna għax fit-tieni ħafna kellna ċans ta' Chilwell, ta' Sterling, ta' Nkunku. Huma li kellhom header ta' Haaland, però l-bqija ma kellhomx ċansis li tgħid isma' gowls ċerti bħal dana ta' kellna striker jew ħalli ma nsemmix lilna. Kieku kienu l-Arsenal jew il-Liverpool ġewhom iċ-ċansi li ġejn aħna. Robbi fl-ewwel ħafna ħu tnejn tlab xejn minn fuq jew fit-tieni ħafa l-qwa. Jiġifieri fuq dik nagħtina qatort il-players imma anke l-coach li jiena li substitutions kienu ħsiena. Però l-gameplay kienet tajba u sa bes naqa' sorry ħansemmi naqa' players ukoll. Il-goal kien tajjeb ma tax kellux jagħmel, jiġifieri ġab sej fuq ta' Haaland però huwa sej mistenni. Gusto logħba inkredibbli, żamm il-logu mhux player faċli. Disasi man of the match naħseb dawwa player li qed jagħlaq ħafna ħalq in-nies speċjalment qalili imma ħafna nies li kienu jmaqdruh qabel. Colwill ieħor għamel logħba inkredibbli. Chilwell ukoll. Caicedo naħseb tista' ngħid kien naqala kien baqa' fil-ground imma għamel logħba kbira. Enzo wkoll. Gallagher aswa f'minuta għamel 13 kilometers. Ħaġa inkredibbli, da mhux magnata, da bniedem. Jackson ta' ċans li falla kien eċċellenti, jiġri bil-ballun, b'saħħtu jikrea ċansis tajjeb ħafna kien. Palmer ukoll kien naqkwiet imma tajjeb. Sew forsi l-ex-team tiegħu forsi wasna emozjoniet ma nafx imma kien naqkwiet. Sterling tal-gowl jiena li ma kienx tajjeb, ma gowl tajjeb imma fejn tidħol filosofija li qed jipprova jdaħħal poċċ tal-aħħar erba' logħbiet rajt is-sistema li qed jipprova jagħmel Sterling għalija mhux tajjeb għalija għax ma jpressa xejn, però ma nagħmel gowl bħal dak, jiġifieri ma nafx, jipprova żomm ma' bilanċ. Min iktar. Dawk, substitutions Nkunku ma tax daħal fil-logħba x'indaħal waranġ l-istess u nagħmel tellgħina l-ballun. Ċarabaħ mhux ħażin. Muka sadej daħal 7-8 minutes ma tistax tajt ħafna fuq. Issa fuq il-coach kifet ħareġ bi pjan tajjeb qed joġobni dal-aħħar issa mhux ħanoqgħod jien għandu l-palpennuri u noqgħod ngħid għax issa coach kbir li jiena huwa coach kif dejjem qed xtaqtu magħna, huwa coach li joġobni, joġobni xorta, però jiena ħassejt li wara l-logħba tal-Wolves qed li jisma' da ma jistax jibqa' hemmhekk. Però naħseb ħadd beż biża qal isma' għalli ħanipprova ndaħħal filosofija minn ma taġbux il-filosofija tiegħi ma jilaqx sempliċi u għamel laqwa ħaġa li jista' jagħmel coach ġifieri fuq dik hands down. Tajjeb, però ovvjament ma narawx bih nimxu logħba b'logħba. Ifhimni, kif qed kuntent bil-prestazzjoni xtaqt ir-rebħa, ġifieri ħriġt diżappuntat li mhux bi 3 punti, il-verità. Ma rridx rebħa għax
tqgħod tara kif qed l-aħjar ċansis kienu għandna, mhux billi qed jgħid Guardiola, għax Guardiola qalex il-Chelsea kif labu, isma' da x'istenna ħammorru ġolet ħadd ħanoqogħdu ħanoħorġu nkunu issa miftuħin biex ma nixkel moħra, ġifieri ma nafx x'istenna da. Dak jaċċetta meta tim imur away ma' City ma jistax ikun miftuħ jiftaħ wara, ma tistax tara toħroġ b'5-6 ġifieri. Il-game plan kif kienet tajba. Ġifieri ottimist li fil-final ħankunu tajjeb kontra l-Liverpool nhar il-Ħadd ġo Wembley. Ovvjament ċorta ma nagħrux bil kif dejjem nimxu logħba b'logħba. U dal-aħħar Black Lobby tista' tgħid qed noppeċi nara Chelsea nerġa' fl-aħħar ma tantx huwa hija ħaġa li qed ħafna dal-aħħar, speċjalment dal-aħħar sena nofs kemm ilu hemm Todd Bowley. Wara Liverpool misna Leeds, però nimxu logħba b'logħba, issa għandna ġimgħa mistrieħ, il-Liverpool ħajlabu l-erba' kontra Luton dik tgħinna, għandhom injuries ukoll, però l-injuries qegħdin hemm għal kulħadd. Aħna nassaġu bl-injuries, ġifieri ma noqgħodux jew jippruvaw jġibu xi skużi għax dan aħna x'nagħmlu noqogħdu ngħidu ma tlifna ħabba l-injuries ta'. Għandna l-aħjar pjar tagħna Nkunku laqqas labax għall-lobby ġifieri. Mela jien minn naħa tiegħi dak kollu li kelli ngħid għedtu. Kif qed ferħana ħafna bil-prestazzjoni, ir-riżultat mhux daqshekk kemm ma titqis qabel il-logħba u wara vera żewġ affarijiet differenti, però qabel il-logħba mhux ħadqallis ma tiġu 1-1 kont noħodlu bidejh ngħidu thank you, ħanaċċetta. Però wara l-logħba mbagħad tgħid isma' kellna nirbħuha ma nafx tagħmel dak il-futbol. Nixtieq nfakkarkom li dal-video ħajkun fuq il-YouTube channel bħas-soltu, tistgħu ssibuh wara programm. U nixtiequ nirringrazzjaw pas-soltu l-sponsors tagħna Game Breaker, Spaces, The Barber Room u El Catalan. U nixtieq nfakkarkom il-programm li jmiss għada fid-9 it-tnej fejn jitkellmu Mixzone fuq is-Serje A, Karl Parnis fuq ir-Roma, Joseph Magri fuq il-Milan u Mark Xemri fuq il-Juventus. Jien minn nagħti qiegħda kollu, il-lejjed tajjeb u nsellmilkom.